F'Malta matul l-aħħar jiem eluf ta' residenti u negozji rġgħu tħallew mingħajr dawl bil-konsegwenza ta' inkonvenjent enormi bi ħsarat lill-apparati diversi, sħan enormi u dlam ċappa. Hekk ġie elenkat fl-editorjali tal-Gazzetta Times of Malta fl-isfond tal-kriżi tal-enerġija li pajjiżna jinsab għaddej minnha. L-editur enfasizza l-fatt li l-Ministru tal-Enerġija Miriam Dalli kienet qalet l-qtuħ estensiv tad-dawl hija xi ħaġa tal-passat u li matul ix-xahar li għadda qalet li x-xogħlijiet li saru qed iwasluna biex ma nesperjenzawx qtuħ tad-dawl li esperjenzajna s-sena l-oħra. Il-Gvern u Malta provaw bijaw gidba ta' stabilta lill-pubbliku li dejjem qed ikun aktar frustrat. Din kienet id-dikjarazzjoni li dwiet fl-editorjal wara sena sħiħa ta' sqarrijiet mill-Gvern ta' qabela dwar l-investiment li skontom kien qed isir. Anke l-istess Awditur Ġenerali ra li ma sarx l-investiment meħtieġ f'temp ta' 10 snin. Minnaħa l-oħra ċermen eżekuttiv tal-Enemol ta' Ryan Fafa għall il-ġeneraturi probabbli li ser jibqgħu jintużaw ukoll f'dak li Fafa jiddeskrivi bħala Plan B. L-editorjal ħareġ ukoll fiċ-ċar in-nuqqas ta' investiment li sar mill-Gvern Laburista. Kif skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika l-Malta nefqet inqas flus biex ittejjeb id-distribuzzjoni tagħha is-sena l-oħra milli nefqet għal dawn l-aħħar 10 snin. Dan minkejja li l-infrastruttura ta' Malta kellha tagħmel l-investiment bżonjus biex tilqa' għall-popolazzjoni. Minflok ma tirrikonoxxi l-falliment tagħha fl-aħħar 10 snin biex tigarantixxi provvista konsistenti tal-enerġija lir residenti, l-Malta u l-Ministru Dalli qed twaħħal f'kawża naturali għal qtuħ frekwenti tad-dawl kif ukoll waslet sabiex iddeskriviet ir-rapport tal-NEO bħala opinjoni. L-editorjal ta' Times għalaq billi sostna li l-Prim Ministru Robert Abela għandu d-dover li jispjega lil pubbliku x'biħsibu jagħmel biex inaqqas il-pressjonijiet fuq l-infrastruttura fiżika li laħqet breaking point minħabba tkabbir mhux ippjanat tal-popolazzjoni fl-aħħar 10 snin b'detriment fuq il-poplu Malti u Awċi.